L-aħbarijiet tal-ġurnata tal-Purple Night. L-aħbarijiet tal-lum u għadwar is-sapun. Ta' kien hemm kunvent u kien hemm żewġ monks insomma qed jinħaslu, żewġ patrijiet u spiċċalhom is-sapun. U wieħed minnhom qallu aħna ngħidlek ħamur jiena nġib is-sapun. U dan qabad minflok marar il-ħuta insomma ma nemmen xejn marar il-ħuta u ma nifittex is-sapun. U kif se allura x'għamel? Jisma tlet il-ħna. Ikunu tlet surijiet. U dan, pers li kien abbjad karti, għal, iva, tam namel ek kien il-qot malħajt un si lisni statwa. U dak ek kamel, tefa, iġġissa kunet u d-dimu, u għad statwa. U għadem il-surijiet kif għaslu, leħ, għed l-axwa, kħu mujtsu ta' veru da. U dak l-oħra għaltila, dik statwa, ta' dik statwa moderna, ta' dik ek ta' fas il-mangu, jaqaw il-sapun. U dik ek kamel, għabdet il-mangu, għafsietu l-isfel. U għaqqa sapun għalli għor deċitamentu il-batri. Et tara kif dil-magna ta' sapun, dil-magna ta' sapun. Jikos, tejfe, da! U t-tini wahda għabdet il-mangu, biex ta' kux vera, u nizlitu għek il-mangu. U li għor deċitamentu għaqqa sapun għal-oħra. Għabdet, jikos, vera, ta' vera! U t-tlek għad għaltilom, minn jaf kem għandu sabut għad dil-istatwa, minn jaf kem għandu sabut dil-istatwa, għabdi dil-manku, u maċċara xej, għabdi dil-manku nizlitu, u maċċara xej, u bdi t-tisa t-friska, u bdi t-nizlu l-manku t-jela, u nizla, għanna l-manku t-jela, u nizla, u fl-axħar kem minnu t-twella. Ikoz, koz, anka sabun jitfalli dejn! Li kiku dak l-ħabarijiet ta' kuljum. Għaddarba li mis. Bye bye.